min jistaqsi kull nhar ta' ġimgħa fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Pajjiżna għandu l-inqas rata ta' inflazzjoni fit-32 xahar, jiġifieri minn Lulju tal-2021. Dan ġie konfermat minn ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO hekk kif ix-xahar li għadda ir-rata annwali tal-inflazzjoni kienet ta' 1.9% skont l-indiċi tal-prezzijiet bl-imnut. Din ir-rata kważi nofs punt perċentwali inqas mix-xahar ta' qabel hekk kif fi frar din kienet ta' 2.3%. Issa ir-rata irreġistrata matul ix-xahar li għadda l-istess medja tal-inflazzjoni li pajjiżna kellu minn tutela Gvern Laburista f'Marzu tal-2013. Dan filwaqt li taħt l-aħħar Gvern Nazzjonalista ir-rata medja ta' inflazzjoni kienet ta' 2.6% jew terz aktar mir-rata ta' bħalissa. Fi statistika wara l-oħra qed joħroġ biċ-ċar li minn frar l-inflazzjoni qed tonqos dan grazzi għall-inizjattiva Stabilta li waslet biex il-prezzijiet tal-ikel f'pajjiżna jonqsu b'mod sinifikanti. Iżda għall-Partit Nazzjonalista din l-inizjattiva hi perikoluża u għandha titwaqqaf kif rimarka wkoll il-kap tal-Oppożizzjoni. Ta' min jinnota li l-Bank Ċentrali kien bassar li din is-sena ir-rata l-inflazzjoni kellha tkun ta' 2.9% waqt li issa skont dawn iċ-ċifri ir-rata ta' inflazzjoni naqset punt perċentwali minn dak li kien imbassar. Minn barra l-inizjattiva ta' Stabilta fl-ikel Gvern Laburista immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela żamm stabbli il-prezzijiet tal-enerġija fosthom tad-dawl u l-fuels. B'dan ifisser li f'Malta il-prezzijiet tal-enerġija baqgħu stabbli waqt li splodew sew madwar l-Ewropa.